L'MŻPN augura success del contingent Malti alle Olimpiadi li se rappresenta lil Malta f'Beijing fiċ-Ċina. Is-sejm ta' dawn l-atleti f'dan l-avveniment tant importanti ifisser ħafna l-pajjiżna u jagħmlilna unur kbir. Dan intqal fis-qarrija tal-MŻPN iffirmata minn Frank Psajla, segretarju informazzjoni. Is-sejm tal-atleti Maltin fl-Olimpjadi għadna bħala poplu fl-appoġġ tagħna lehom. L-MZPN japprezza s-sagrifiċċji li jagħmlu l-atleti Maltin biex jikkompetu ma' fost l-aqwa atleti fid-dinja u konvinti dawn se jagħmlu ħlithom biex jakkwistaw l-aħjar riżultati. L-MZPN jinnota b'sodisfazzjon l-impenn tal-gvern fil-qasam sportiv ftit ta' ġenetilu waqt konferenza tal-aħbarijiet konġunta bejn il-Ministeru tal-Finanzi, l-Ekonomija u Investiment u s-Segretarju Parlamentari Għażagħżagħ Sport tħabbar li se jitlu fis-seħħ tliet miżuri dwar l-isports hekk kif imħabbra fl-aħħar budget. Fl-istqarrija tal-MZPN intqal li fl-istess waqt il-gvern għax konxu tal-ġid li tħalli l-attività sportiva fost il-poplu Malti u Għawġi din is-sena alloka xejn naqas minn 3.5 miljun euro lill-Kunsill Malti tal-Isport. Dawn l-inċentivi finanzjari flimkien mal-bini ta' diversi faċilitajiet sportivi f'Malta u f'Għawdex ikomplu jsaħħu l-attività sportiva f'pajjiżna.